L-abitat naturali u t-tema ewlenija tal-Valletta Green Festival ta' din is-sena li ser jittella bejn it-28 ta' April u l-1 ta' Mejju li ġej. Għall-edizzjoni ta' din is-sena, apparti l-infjorata fi Pjazza San George, se jkunu qed isiru diversi inizjattivi oħra madwar il-Belt Valletta. Dettalji dwar din l-edizzjoni nataw waqt konferenza tal-aħbarijiet miċ-ċermen tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta Jason Micallef flimkien mal-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici u l-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli. Ewwelnet din is-sena wara sentejn infila sa tkun miftuħa l-pubbliku kollu kemm hu. Allura l-istedina tagħna hija biex il-pubbliku kif dejjem ikkonkorra bil-kbir għal Valletta Green Festival jerġa' jagħmel l-istess minn din is-sena minħabba li l-aħħar sentejn iż-żewġ edizzjonijiet kienu naturalment mittifsa bil-Covid. Din is-sena li hija d-disa' sena tal-Valletta Green Festival għandna bosta innovazzjonijiet fosthom li se nkomplu nżidu 15% aktar spazji ħodor fin-naħat isfel tal-Belt Valletta bħala tislima tal-Valletta Green Festival. Bħas-soltu l-attrazzjoni prinċipali se tkun l-infjorata tal-fjuri fi Pjazza San George. L-infjorata dejjem ikollha tematika, jkollha messaġġ qawwi ambjentali. Din is-sena l-messaġġ huwa il-habitat naturali, natural habitats, u allura se nkunu qegħdin niffukaw fuq iż-żrinġ il għaliex huwa wkoll speċi medda ħafna sfortunatament f'pajjiżna u se jkollha ħafna informazzjoni fuq il-biodiversità, fuq l-abitat naturali, naturalment marbut ukoll mat-tema tal-infjorata nnifisha illi naturalment ukoll id-dera tagħha tkun waħda sabiħa ħafna. Micallef qal li din is-sena dan il-festival ser ikollu diversi innovazzjonijiet oħra u ġodda. L-innovazzjoni huwa li għal din is-sena l-ewwel darba se jkun is-Sibt 30 ta' April se jkunu qegħdin nintroduċu l-ewwel dog walk fil-Belt Valletta, naturalment ukoll b'ħafna logħob. Għalija l-ambjent u l-annimali jmorru jitfit, imorru flimkien u din hija introduzzjoni ġdida kalla jrid inżommuha ta' kull sena wkoll. Ryan Kuttajjar minn Raf Mader spjega se jkun qed jiġri fi ġnien l-Apparelli. Bażikament fl-Apparelli Gardens iddeċidejna li narmaw obstacle course għal klieb li fej bażikament hija Raf Mader. Hija ġejja minn Tough Mudder, which is a obstacle course event għal nies, imma għandha branch li hija wkoll għal klieb. Hija l-ewwel pajjiż li qed tagħmilha ġew l-Ewropa, apparti l-Amerika minn fejn ġejja l-franchise fejn bażikament ikun hemm obstacles armati madwar 500 meters kollox obstacles armati fejn tista' tgħaddi mal-kelb. Intant il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli qalet kif permezz ta' dan il-festival għandu jingħata messaġġ b'saħħtu favur l-ambjent. Żiedet tgħid li diversi entitajiet li għaw taħt il-Ministeru li tmexxi se jkunu preżenti f'dan il-festival sabiex jinformaw lil pubbliku dwar diversi aspetti ambjentali. Minnaħa tiegħu il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici qal li l-kultura u l-ambjent imorru flimkien u dan l-appuntament annwali għalhekk huwa sabiħ u daqstant importanti għax iġib iż-żewġ setturi flimkien għal kif l-aħħar snin is-settur ambjentali ingħata spinta l qudiem.